Il-Partit Nazzjonalista qed jippromovi skema ta' dejn sigriet, mhux garantit u bla trasparenza. Hekk saħaq il-Partit Laburista waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar l-iskema ta' self ta' flus tal-Partit Nazzjonalista. Skema li fi kliem il-Ministru Owen Bonnici warbet fil-ġemp l-elementi kruċjali ta' politika nadifa, onesta u governanza tajba li huma s-sisin tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Wara 25 sena li fija ma sar xejn fuq dan is-settur, dan il-Gvern għamel liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Liġi li ddaħħal it-trasparenza, liġi illi tagħti il-possibilità li min jagħti donazzjonijiet kbar il-poplu jkun jaf isimhom u min huma. Fl-ewwel opportunità li kellhom il-Partit Nazzjonalista vvintaw skema illi tevadi daw l-obbligu ta' trasparenza tal-governanza u l-onesta. Dan għaliex l-iskema tal-Partit Nazzjonalista ma tagħtix każ il-prinċipju li jkunu pubblikati l-ismijiet ta' min isellef il-flus, ma tagħtix limitu għall-ammont ta' kemm wieħed jista' jsellef u tinjora l-prinċipju ta' sors wieħed ta' flus għal kull sena. Is-Segretarju Parlamentari Deborah Xkembri saħqet li l-iskema ma tagħtix garanzija li l-flus se jitħallsu lura. Skema illi tqajjem ħafna u ħafna mistoqsijiet. Mistoqsijiet għaliex il-Partit Nazzjonalista għandu waraħ snin ta' question marks rigward il-finanzjament tal-partit tiegħu, għandu history ta' ħlasijiet illi ma jsirux lanqas lil ħaddiema tiegħu u allura wieħed irid dejjem jistaqsi kif dan il-partit illi għandu dejn ma' niesu, dejn mal-bank, ħajħallas in-nies illi qed jgħid illi se jħallas.